Ray Barbara, l-eks assistent personali tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat, iddikjara li qatt ma bagħat għal Jurgen Fenek biex jiltaqa' ma' Joseph Muscat u li qatt ma raħ f'Kastilja. Is-Sur Barbara xed dan fl-inkjesta pubblika dwar il-qtil ta' Defni Karwana Galizzja. Xed li kien ilu jaħdem ma' Muscat għal 9 snin u kien joħodlu ħsieb id-djarju u l-appuntamenti. Meta mistoqsim il-bord tal-inkjesta s-Sur Barbara qal li fil-preżenza tiegħu Joseph Muscat qatt maltaqa' ma' Jorgen Fenek, is-suspettat mandant fil-qtil ta' Defni Karwana Galizzja. Żied li l-eks Prim Ministru qatt ma talbu jibgħat għall-Fenek biex jiltaqa' miegħu. Xed li kazan ingħata appuntament jew tnejn iżda ma jafx fil-ma kuntest saret il-laqa'. Hawnhekk tgħinna li Jorgen Fenek qatt ma taħ appuntament biex jiltaqa' ma' Muscat u sar jaf bih mill-gazzetti. Meta mistoqsim id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi, Sur Barbara xed li l-kelma sokar qatt ma daħlet fid-djarju ta' Muscat u lanqas jidirlu li ltaqa' ma' Pola pa' Bologna u Mark Kazan. Huwa qal li qatt ma kien jidħol fil-laqat ma' Joseph Muscat u lanqas kien isifer miegħu fuq xogħol. Xed li sar jaf bl-arrest ta' tliet eżekuturi mill-aħbarijiet u li l-eks Prim Ministru ħassu xxokjat meta sar jaf bil-qtil ta' Karwana Galizzja. Fis-seduta ta' dalgħodu xed ukoll Kenneth Camilleri li kien jaħdem pulizija u uffiċjal tas-sigurtà mal-eks Prim Ministru. Qal li wara li spiċċa mis-servizz daħal jaħdem Transport Malta. Xed li bħalissa jinsab sospiż minn xogħlu għax qed jiġi investigat mill-Ispettur Keith Tarno dwar laqat li kellu ma' Melvin Thoma. Xed li fi żmien li kien Kastilja qatt mara lil-Fenek u l-unika persuna li jaf mill-familja Thomas huwa Matthew Fenek. Xed li f'Kastilja qatt ma kien hemm sentiment li l-Karwana Galizzja jridu jagħlqu l-ħalqa u qatt ħadd ma bagħtu jsegwu l-moviment ta' xi ħadd jew ta' Karwana Galizzja. Qal li kellu biss relazzjoni ta' xogħol ma' Keith Kembri u ma kellux kuntatt miegħu wara li spiċċa mill-impjieg tiegħu mal-eks Prim Ministru. Huwa xed ukoll li qatt ma qallilx Kembri li ltaqa' ma' Melvin Thoma. Xed li mar erba' darbiet il-Libja ma' Neville Cava, iżda ma jafx kien jiġi diskuss. Intant l-avukat tal-familja ta' Defni Karwana Galizzja Andrew Borch Cardona qal li jrid li l-kap tal-aħbarijiet ta' TVM jitla' jixed fl-inkjesta pubblika għax iħossu mweġġa' b'kummenti dwar Karwana Galizzja u l-inkjesta pubblika fuq il-Facebook page ta' TVM. Il-membri tal-bord qalu li huma ma jafux b'dawn il-kummenti u żgur ma jistgħux jarawhom jew jinfluwenzawhom għax m'għandhomx Facebook. Idħol fuq 1.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq 1 permezz ta' 1 Play.